F'dawn l-aħħar xhur pajjiżna ra żieda ta' madwar 30% f'persuni li rċevew kura psikjatrika. Rajna matul ix-xhur tal-li għaddew żieda sostanzjali ta' madwar 30% persuni ġodda jirrokorru għas-servizz ta' saħħa mentali. F'waħda mill-aħħar intervisti tiegħu wara 10 snin jokkupa l-kariga ta' Kummissarju għas-Saħħa Mentali, Dr. John Kakija, spjega li l-bidla fil-mentalità li daħlet tul dan l-aħħar deċenju hija kbira. Rajna numru ħafna kbar ta' pazjenti jibdew jiġu ittrattati fil-komunità. Naqsu drastikament il-persuni illi jibqgħu jinżammu bil-lif ġol l-isptarijiet mentali tagħna. Fost waħda mill-fatturi ewlenin għal din il-bidla kienet l-att il-ġdid tas-saħħa mentali li daħal fis-seħħ tul l-2013. Bidliet li ċertament fissru iktar libertà għal pazjent, fissru iktar salvagwardi għax hemm xi ħadd li qed iħares x'inhu jiġri fil-qasam tal-kura akuta u l-kura involontarja, però fissret ukoll obbligi ġodda fis-sens li għandna ħafna iktar nies li jiġu supported fil-komunità. Waqt nedija ta' kompendju komprensiv tal-aqdiet u l-entitajiet li joffru servizzi lil persuni bi sfidi ta' saħħa mentali, Kakija spjega wkoll li l-pandemija ġabet magħha realtà illi wħud qatt ma stennew. Il-pandemija illi naħseb illi ġabet f'sessihom ħafna nies li kienu jaħsbu li l-mart mentali huwa l-bogħod minnhom. Meta il-pandemija poġġiet il-persuni fit-tensjoni, fl-ansjetà, fid-depressjoni, fl-iżolament u bdejna naraw persuni iktar ibatu minn daw tip ta' sitwazzjonijiet, in-nies bdew jirrealizzaw li din hija xi ħaġa ħafna iktar komuni milli u ħafna iktar reali milli forsi qatt immaġinaw qabel f'ħajjithom.